Mill-aħħar ta' din il-ġimgħa, il-forzi tal-ordni se jkunu jistgħu jirreġistraw sabiex jitlaqmu bil-booster kontra l-COVID-19. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ma' One News. Ma' dan l-istazzjoni id-Deputat Prim Ministru sostna kif l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa qalet li l-aħjar arma kontra il-varjant il-ġdid Omicron hija d-doża addizzjonali tal-vaċċin għal COVID-19. Però l ħabbarna wkoll li l-forzi tal-ordni, ġifieri l-armata, il-pulizija, in-nies li huma fil-Civil Protection Department, in-nies tal-leża, dawk ukoll fil-ġurnati li ġejjin se nkunu qegħdin nibdew it-tilqim tagħhom biex fil-qabel il-miliet nkunu tajna il-booster anke lil dawn il-membri tal-korpi dixxiplinati. Il-Ministru għas-Saħħa spjega kif s'issa din id-doża addizzjonali qed tingħata lil dawk li għandhom iżjed minn 50 sena u kif sa issa ħadu l-booster aktar minn 125,000 persuna. Chris Fearn spjega wkoll li hu maħsub li d-doża addizzjonali tibda tingħata lil dawk li għandhom taħt il-50 sena mill-bidu tas-sena d-dieħla. Intant waqt il-programm ta' f'xed jgħidu fuq l-Istazzjon 1, il-kap tat-taqsima tal-patoloġija fl-Isptar Mater Dei, Dr. Chris Barbara, spjega kif il-varjant il-ġdid tal-COVID-19, Omicron, qed iżid il-każijiet, iżda mhux in-numru ta' dawk li daħlu fl-isptarijiet u jitilfu ħajjithom. Dr. Barbara għal kif sissa qatt m'hawn l-ebda studju li juri li l-vaċċin mhuwiex effettiv għal dan il-virus. Qal li jekk it-tilqima ma tkunx effettiva għal dan il-varjant, il-kumpaniji li pproduċu il-vaċċin se jagħmlu tilqim ġdid effettiv għal dan il-varjant fi ftit tax-xhur. Jista' jkun li jekk da ma jkunx effettiv biżżejjed, aħna qed nisperaw li se jkun jekk tieħu l-booster, imma jekk ma jkunx, allura jkollna tilqima ġdida f'dan il-każ. Saħaq li l-booster huwa għodda b'saħħitha għal kontra il-pandemija u qed iħalli r-riżultati. Però sissa li qed naraw li minħa il-booster tella l-antibody level b'ammonti kbar, qed jgħidu anke 4 darbit iktar milli kienu oriġinarjament. Jiġifieri dana qed jagħtina aħbar tajjeb. Dr. Barbara għamel dan l-appell dwar il-booster. U għalhekk l-appell tiegħi huwa li daw in-nies li jirċevu l-invit biex jieħdu l-booster, illum meta tieħu l-booster itellalek l-antibodies, itellalek daw is-soldati fid-demm ħafna iktar għoli, għax inti kont tiġà prajmjat fil-bidu bl-ewwel doża jew tnej. U meta tiġi biex tieħu t-tielet doża, allura l-antibody levels tiegħek se jitilgħu ħafna. L-4 wara nofsinhar, il-President tal-Kummissjoni Ewropea, Ursula von der Leyen, ħabbret kif it-tilqima tat-tfal tal-Pfizer se tkun qed tingħata minn ġimgħatej oħra.